Bħal kumplament tal-pajjiżi Ewropej, il-Gżejjer Maltin bħalissa qed jesperjenzaw kess ħafina. L-esperti tat-temp ilhom għal dawn l-aħħar jiem ibassru temperaturi baxxi u bil-possibilità ta' sirġ f'ċertu nħawi tal-pajjiż. One News tkellem ma' Svetlana Karwana, uffiċjal fl-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, li spjegat x'qed iwassal għal din il-kesħa. Bħala sitwazzjoni ġenerali hemm għandna arja ta' pressjoni għolja qed testendi mill-Atlantiku għall-Ewropa ġifieri u sal-Balkani u qed testendi għal fuq iċ-ċentru tal-Mediterran. Issa din hija arja kiesħa li konsekwentament qed iġġib temperaturi relattivament baxxi għall-Gżejjer Maltin. Intqal li kollox qed juri li l-jum ta' Tlieta se jkun l-aktar jum kiesaħ din il-ġimgħa. Dal-lejl irreġistrajna hawnhekk ħalluqa temperatura ta' 6.4 degrees Celsius li ma kienitx l-inqas temperatura reġistrata għal jannar ta' dis-sena, ġifieri l-inqas kienet ta' 5.9 degrees fil-15 ta' jannar. Li jista' jkun illum hija l-iktar ġurnata kiesħa s'issa għal da' jannar peress li mistennijin u around 10 jew 11 degrees Celsius. Svetlana Karwana qaltilna wkoll kif fil-lejl li ġej it-temperatura mistennija tibqa' nieżla u jekk jiġri dan ikun l-aktar lejl kiesaħ ta' jannar fi 3 snin. Għal dal-lejl li ġej nistennew li temperatura ħatinżel iktar minn 6.4 minn kemm kienet il-lejl ta' qabel. Mistenna tinżel kapaċi 5 degrees Celsius. Dan għaliex ħajkun hawn inqas ħab mill-lejl ta' qabel. Ir-riħ mhux ħajkun mill-Grigal, ħajkun mill-Majstral, ħajkun iktar dry u ħajkun iktar ħafif ir-riħ. Lanqas temperatura li qatt ġiet innutata mill-Uffiċċju Meteoroloġiku f'Malta kienet dik ta' madwar grad